L-eks-ministru nazjonalista, il-perit Michael Falzon, kompla jinnota nuqqas ta' viżjoni u l-apatija li qed jiddominaw fih dan il-Partit Nazzjonalista. U għamel dan f'artiklu fuq il-Malta Today tal-Ħadd. F'artiklu skiet, l-eks-ministru nazjonalista saħaq illi l-Partit Nazzjonalista huwa konfuż anke fuq il-materji li jrid jiddiskuti biex jerġa' jikseb il-popolarità tal-passat. Kien hawn li referaw ukoll l-apatija kbira li qed tiddomina fid-Dar Ċentrali. Dan kif aċċenna għall-Festa tal-Indipendenza u kif tul l-aħħar snin l-attendenza għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista għal din il-festa kienet f'ira ħafna meta qabel il-Partit Nazzjonalista kien magħruf li jorganizza sew u ħafna jattendu biħġarhom għall-Festi tal-Indipendenza li kien jagħmel il-Partit fuq il-Fosos. Il-Perit Falzon ma waqafx hawn u ddikjara li l-attendenza ta' din is-sena se tkun qar u mhux aħjar minn tal-aħħar snin. Din l-apatija riċentament diret ċara wkoll fl-elezzjoni għall-kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, e kif kważi terz tal-kunsillira tal-istess partit lanqas biss marru jivvutaw. Dakinhar stess deru wkoll biċ-ċar il-firdiet li għadhom jiddominaw fid-Dar Ċentrali. Bl-eks viċi kap Nazzjonalista Robert Arrigo jgħid li huwa twarrab mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u ntqallilu li tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Weġġajt, iva. Ħafna. Ukoll. X'ma kontx naf għalfej u sal-lum ma nafx għalfej twarrabt jiena wkoll. Jiqbalek dik id-dieqa dik it-toma qarsa ta' xi ħaġa li inti ħabbejt tant. Kont kapaċi niġbor il-flus biss jgħiduli. Fil-fatt, fl-istess artiklu l-eks-ministru nazjonalista jagħmel aċċenn ukoll għal dan u saħaq li l-oppożizzjoni ta' pajjiżna tinsab f'biċċiet. Intant l-eks-ministru nazjonalista rimarka tmexxija dgħajfa ta' Bernard Grech anke quddiem sfidi li jaffaċċja l-istess partit. Fil-fatt, fil-waqt li saħaq li l-kap aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jiġi ineffettiv, irrefera wkoll għall-komunikattiva tal-istess kap. Huwa saħaq li bikliemu Bernard Grech lanqas biss anqal l-aktar partitarji nazzjonalisti lejali, aħseb wara dawk li jgħaddu li jkunu indipendenti.